Sinjuri rebbieħa? Malta Gaja! Iċkejkna Gaja fi Kiev fl-Ukrajna wetqet il-ħolma tagħha u għamlet lil Maltin kburin hekk kif is-sibt filgħaxija rebħet il-Junior Eurovision Song Contest ta' din is-sena. B'vuċi mill-aqwa u interpretazzjoni perfetta tal-kanzunetta di start, Gaja impressjonat lil ħafna u kisbet 130 punt, 9 iktar mill-Ukrajina fit-tieni post u 22 iktar mill-Belarus fit-tielet post. Dik kienet l-ewwel rebħa għal pajjiżna minn 9 darbiet li Malta kompetiet fil-Junior Eurovision Song Contest. Dan l-istazzjon ħal kummenti ta' Gaja Kawki jekk kif waslet fi Frankfurt biex minn hemmhekk taqbad titjira lejn Malta, fejn folla mdaqsa ta' Maltin mistennija jkunu qed jilqgħu lil din l-eroj ġdida ta' pajjiżna. Għadni bla klim s'issa ġifieri ma kontx nafx ħanaqbad ngħid u saqsuna ħafna affarijiet. Imissa okej arranġajt. Serħana ħafna għax ma tistenniex ir-riżultat għax di l-ewwel darba li Malta rebħet il-Junior Eurovision Song Contest. Barra r-riżultat il-Gvern Malti ħabbar ukoll li pajjiżna se jkun qed jospita dan l-ispettaklu ta' kant fl-2014. Is-sistema tal-Junior Eurovision ma tagħtix dan id-dritt b'mod awtomatiku. Il-Gvern Malti qal ukoll li din is-sena l-PBS għażel direttament lil din il-kantanta minħabba li ma kien hemm l-ebda dubju mit-talent tagħha u l-potenzjal li jispikka biex finalment se tiġġib pożizzjoni tajba għal Malta. Pajjiżna ngħata 12 punt mill-ġurija ta' tfal magħmula minn parteċipanti antiki tal-konkors, punti massimi wkoll mill-Maċedonja, l-Ukrajina, il-Moldova u l-Olanda. Emozzjonata f'messaġġ qasir kif tħabbar ir-riżultat, Gaja ringrazzjat lill ġenituri tagħha u anke lill coach tal-vuċi tagħha Gillian Attard. Gillian Attard and obviously my parents. Kemm ħelwa. F'okkażjoni bħal din anke żewġ partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna faħru lil Gaja għal dan is-suċċess. Il-Partit Nazzjonalista faħħar lil Gaja Kawki li bit-talent kbir tagħha waslet biex pajjiżna rebbaħ il-Junior Eurovision. Il-Partit Nazzjonalista qal li Gaja tat prova mill-aqwa tat-talent Malti u għandha tagħti messaġġ ta' kuraġġ lit tfal u żgħażagħ kollha li b'ħidma u determinazzjoni jistgħu jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Il-Partit Laburista fakkar li dan hu unur prestiġjuż personali kemm għal Gaja imma wkoll għal pajjiżna li minkejja ċ-ċokon tiegħu huwa mimli b'talent.